Iż-żewġ anzjani Maltin ta' 70 sena li ilhom jivvjaġġaw abbord il-bastiment CMV Columbus mill-25 ta' frar li għadda sa fl-aħħar tallew jinżlu Malta. Dan wara ħidma ta' membri abbord il-pilot boat Foxtrot li ħarġet 13 mil barra mill-Gżejjer Maltin sabiex jiġu lura lejn pajjiżna Martes Bonello u Joseph Merċiqa. Iż-żewġ anzjani ibatu minn kondizzjonijiet mediċi kroniċi u għalhekk huma vulnerabbli. Iż-żewġ Maltin se jinżammu fi kwarantina obbligatorja. So, we're safe here. So you feel home. Yes. Huma ringrazzjaw lil mezzi tax-xandir f'Malta li waslu l-messaġġ tagħhom li bla dubju għen biex finalment jiġu lura f'darhom. Fil-fatt fl-aħħar jiem Martes u Joseph tkellmu b'mod esklusiv ma' Net News waqt li kienu għadhom fuq il-cruise liner. Huma kienu spjegaw kif kien ilhom sidni minn nofs frar biex żaru qariba tal-familja u dak iż-żmien il-parir li kellhom kienu li kollox kien sigur. Aħna meta tlajna il-cruise għalunna li it's safe for you to go. Wara 15 iżuru l-Awstralja u l-Gżejjer tal-madwar mill-14 ta' Marzu, il-cruise liner ma tħallix jidħol f'ebda port. Abort il-cruise hemm ma' 900 persuna u ħadd minnhom hu pożittiv bil-COVID-19. Joseph u Martes kienu ilhom iktar minn ġimgħa li għamlu talba biex jitniżlu Malta wara li skoprew li se jaqaf qrib il-kosta tagħna biex jingħata l-fuel. Issa l-bastiment kompla bil-vjaġġ tiegħu lejn ir-Renju Unit.